Fid-9 ta' filgħodu bħalma jsir ta' kull sena f'ħamis ix-xirka ingħata bidu għal qudiesa ta' tberik ta' żjud fil-Konkatedral ta' San Ġwan li hija l-unika qudiesa li tiġi ċċelebrata f'Malta. Għal din il-quddies jattendu l-qassisin u reliġjużi kollha ta' djoċesi u li matula ġeddew il-wediet li jagħmlu dakinhar tal-ordinazzjoni tagħhom. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof Charles Scicluna qal li l-Papa Franġisku jitkellem dwar tendenzi li qed jikkontaminaw il-ħajja spiritwali tal-insara u l-kultura moderna. Tentazzjonijiet li l-bniedem jaħseb li s-salvazzjoni ġejja mill-qawwa jew it-tjubija tiegħu li warajha hemm supervja sottili li biha l-bniedem jipprova jikkonvinċi lilu nnifsu li huwa awtonomu. Fisser kif il-qawwa tal-bniedem tiġi mill-mulej. Il-qawwa tagħna tiġi mill-mulej. U aħna li narfu d-djufija tagħna, narfu li għandna bżonn is-salvazzjoni tiegħu. L-Arċisqof qal li s-salvazzjoni hija azzjoni kbira tal-mulej li tħares lejn iċ-ċokon tal-bniedem u tagħmel fil-qalb tiegħu ħwejjeġ kbar. Żied jgħid li ż-żejt imqaddes huwa sinjal li l-mulej irid li l-ħolqien jipparteċipa fil-lingwaġġ tas-salvazzjoni bħalma jagħmel ukoll bl-ilma fil-magħmudija u bil-ħobs u l-inbit fl-Ewkaristija. Wara l-omelija sar id-tberik ta' żjud imqazza fosthom iż-żejt li jintuża fil-griżma tal-morda, tal-katekumeni u żjud tal-griżma mħalta bil-fwejjaħ. Jitbirek minnek għalina mulej dan iż-żejt qaddis tiegħek f'isem Sidna Ġesu Kristu. Intant fit-tmiem il-quddiesa, il-kappillani u r-retturi jingħataw 3 kontenituri b'żejt ġdid ikkonsagrat biex jintuża fil-knejjes u l-parroċċi matul is-sena li ġejja fis-sagramenti tal-magħmudija, il-griżma tal-Isqof u l-griżma tal-Morda.